Il-ħajja għaddi minn ħafna esperjenzi jagħmluk u li jitrasformawk u li jiffurmawk. Illum x'għad titkellem fuq it-tradiment. Tradiment huwa l-oppost tal-lealtà. Biex inti tiġi tradut, bil-fors li tiġi tradut minn xi ħadd dejjem close tiegħek. Qatt ma tista' tiġi tradut minn xi ħadd li ma jafekx jew ma tafekx. Il-tradiment kisser ħafna ħajjiet, żwiġijiet, knejjes, businesses, ħbiberi. Tradiment ikisser soċjetà, ikisser id-diżinn ta' Alla. Alla jaħdem is-salta tiegħu fuq il-lealtà. Ġesu għax issejjaħ fil-Biblja il-ħu li ma jtilqek u jabbandonak qatt. Taf għaliex? Mhux għax inti dejjem għandek raġun, għax huwa lejali. Meta jiena nittradixxi l-ħija jew l-oħti fi Kristu, qed nittradixxi l-Kristu. U għadal kuraġġ, mhijiex l-aħħar ta' ħajtek għax xi ħadd titradik. Anzi, hija opportunità biex inti tola iktar. Tikber u timmatura. Alla juża dawn l-affarijiet mhux biex ikisslek, ma biex jimmaturak u jsaħħek.